Tħassib serju mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering hekk kif il-Gvern qed jiddiskrimina bejn ir-ristoranti. Fi sqarrija maħruġa mill-istess assoċjazzjoni intqal li l-ftuħ mill-ġdid ta' ristoranti għen biex jibdew jikkupraw finanzjarjament, iżda dan l-irkupru għadu wieħed marġinali ħafna. L-ispejjeż baqgħu relattivament għoljin u l-Gvern qed ikun insensittiv għad-diskriminazzjoni li qed tinħoloq bejn ristoranti tal-lukandi u ristoranti oħra. Dan hekk kif ir-ristoranti tal-lukandi jirċievu suppliment ta' paga ogħla minn ristoranti oħra. La darba l-wage supplement jintemm, diversi ristoranti ikollhom insibu modi oħra biex iżidu id-dħul tagħhom. Jekk dan ma jsirx, allura ħafna ristoranti ikollhom ikeċċu ħafna mill-ħaddiema tagħhom. Jekk is-suppliment tal-pagi jibqa' dej għall-lukandi u mhux għar-ristoranti waħedhom, dan se jkun ta' tħassib kbir għall-industrija minħabba li r-ristoranti tal-lukandi qed jingħataw spinta waqt ir-ristoranti oħra le. Qed jisqu li l-Gvern iddeċida li jpoġġi lir-ristoranti tal-lukandi f'vantaġġ inġust fuq ir-ristoranti l-oħra. Intant sħarriġ illi sar mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering wera kif in-nuqqas ta' turisti u d-distanza soċjali qed tintuża għall-imwejjed huma l-kontributuri ewlenin li qed joħolqu problemi finanzjarji għal tar-ristoranti. 52.5% qalu li l-problema prinċipali li qed jaffaċċjaw hija nuqqas ta' turisti, waqt li 17.5% qalu li l-miżuri ta' prekawzjoni fosthom id-distanza soċjali qed tħalli impatt ukoll. Ir-ristoranti reġgħu fetħu l-bibien tagħhom lejn l-aħħar ta' Mejju fejn daħlu fis-seħħ numru ta' restrizzjonijiet sabiex jitnaqqas it-tixrid tal-coronavirus. Għalkemm il-każijiet naqsu ħafna, in-nies xorta għadhom kawti. 47.5% ta' dawk li ħadu sehem f'dan l-isħarriġ wieġbu li madwar kwart tal-imwejjed biss kienu okkupati waqt il-pik tal-ħin tal-ikel. 32.5% saħansitra qalu li mhux qed joffru ikel f'nofsinhar. Ir-ristoranti li għandhom biss post bil-qiegħda fuq ġewwa huma l-aktar li jinsabu fl-inkwiet. Bl-isħarriġ jiddikjara li n-nies għadhom jibżgħu li jmorru f'ristorant fil-magħluq.